It-ħassib tal-Maltin dwar iż-żieda fil-prezzijiet qed jibqa' jiżdied. U aktar minn 60% jemmnu illi pajjiżna qed jitmexxa fi triq il-ħażina. Sarriċ imwettaq mill-Malta Today wera kif filwaqt li hemm ċertu sens ta' ottimizmu li fortunatament ftit jerġa' jerfa' rasu, aktar minn 60% tal-parteċipanti għadhom konvinti li pajjiżna qabad direzzjoni ħażina. Filwaqt li l-pensjonanti u l-awċin huma l-aktar ottimisti skont dan l-istħarriġ jidher illi l-akbar inkwiet għal-poplu jibqa' il-pis tal-prezzijiet u l-oli tal-ħajja, il-barranin f'Malta, it-traffiku, il-kostruzzjoni u il-korruzzjoni. Iċ-ċifri tal-Malta Today juru illi l-inkwiet dwar l-inflazzjoni fl-aħħar xhur żdiet minn 24% għal 29% żieda wkoll fit-tħassib dwar il-korruzzjoni minn 11% għal 18%. L-isħarriġ li twettaq bejn l-aħħar ta' Jannar u bidu ta' Frar kompla juri illi l-akbar inkwiet fost il-partitarji laburisti huwa wkoll li tal-ħajja bżieda qawwija minn 18% għal 31%. Id-dejta miġbura tindika kif fil-maġġoranza tar-reġjuni l-akbar sors ta' tħassib huwa l-oli tal-ħajja. Madankollu fir-reġjun tal-Punent l-aktar illi qed ikun tankwiet hija l-kwistjoni tal-barranin f'Malta. Minn dan l-isħarriġ ħareġ illi l-aktar persuni li huma mħasba dwar il-barranin huma nies li għandhom l-età ta' bejn il-51 u l-65 sena. Fil-waqt li dawk li l-aktar huma nkwetati dwar l-oli tal-ħajja, ċoe il-maġġoranza huma ġenituri ta' bejn is-36 u l-50 sena. Din il-ġimgħa stess, f'opinjoni pubblikata fit-Times, il-kandidat tal-Labor Stephen Lule indika b'mod ċar kristall kemm sploda il-prezz tal-ikel f'pajjiżna. Naf il-waqt illi faqa' bużi oħra ta' Roberta Bela meta stqarr illi il-pis tal-oli tal-ħajja mhux kwistjoni li rridu nfarfruha biss fuq il-piżijiet internazzjonali. Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu ilu xhur sħaħ illi ħareġ bi proposti ċari biex tiġi indirizzata din il-kriżi. Fosthom billi jinħolqu setturi ġodda illi joffru impjiegi pagi aħjar ħalli il-familji jkunu jistgħu ilaħqu sal-aħħar tax-xahar.